Nature Trust Malta konfermat li minn 112 il-bajda tal-fkieren li kien hemm fil-bajja tal-Ġnejna kienu 111 il-bajda li faqsu. Il-bejta ġiet skavata kmieni 3 filgħodu minn uffiċjali tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA fejn sar magħruf eżatt kemm faqsu mill-bajt li kien hemm taħt ir-ramel. Fil-fatt irriżulta li bajda waħda biss instabet li ma faqsitx. Jirriżulta li l-bejta kienet fir-ramel fond ta' bejn 44 cm u 72 cm u r-ritratti tal-qxur tal-bajt ittellaw minn Nature Trust fuq Facebook. U mifhum li Nature Trust Malta issa qed tistenna permess speċjali mingħand l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi biex ikunu jistgħu jagħmlu testijiet ta' DNA fuq il-bajt tal-fkieren sabiex isir studju dwar numru ta' fatturi fosthom jekk il-bajt kienux tal-istess fekruna li kienet ġiet tbit Malta sentejn ilu. Kien l-4 tal-ġimgħa li għaddiet bil-lejl meta l-fkieren bdew ifaqsu u għall-ewwel kien maħsub illi faqsu madwar 100 bajda huma kienu ilhom hemm mill-25 ta' Ġunju li għadda. Wara perjodu ta' inkubazzjoni li kien ta' suċċess u minkejja xi xita li kienet għamlet fil-jiem ta' qabel u li qeddet il-vijabilità tal-bajt f'din il-bejta, il-frieħ ħarġu mill-bejta matul il-lejl. Meta l-frieħ ifaqsu huma jinġibdu lejn id-dawl tal-qamar li jdawwa l-wiċċ il-baħar u l-ewwel rispons naturali tagħhom meta joħorġu mill-bajt huwa li jgħumu lejn id-dawl.